iltqajna għal dana t-tielet programm f'dina s-sensiela li qed insejħula mulej x'għandi nagħmel biex ikolli il-ħajja ta' dejjem. U wasalna f'dana t-tielet programm u llum ħanaqraw nerġgħu l-istess rakkont li diġà rajna fit-tieni programm, jiġifieri l-istorja ta' dak ir-raġel, dak l-istudjus li ma ikellem il-Jaxua, imma ħanaraw din id-darba issa mill-vista tal-Evanġelista Mark. Fil-programm ta' qabel dan rajna ir-rakkont mill-punto di vista ta' l-Apostlu Luqa. Imma anke Mark isemmi dana ir-rakkont u hawnhekk forsi issa tibdew tindunaw għalfejn kellna nagħmlu programm ta' introduzzjoni, għalfejn kellna noqogħdu nispjegaw id-differenza bejn l-erba' evanġelisti. Nerġa' ngħid għaliex tlieta minn erba' minn dawn l-evanġelisti irrakkuntaw dana il-messaġġ u jiena nemmen illi jekk Alla xi ħaġa għala darba tnejn tlieta ifisser illi qed jagħmel enfasi fuqha, ifisser li jrid jiġbdilna l-attenzjoni. Ejja ħanisimgħu allura x'inhu li rridu noħdu minn dana ir-rakkont. X'inhu l-messaġġ li Alla missier qed jipprova jgħaddilna permezz ta' dan ir-rakkont li rrepetjulna darba tnejn tlieta biex aħna żgur inkunu ċerti li smajnieh. Bħalma m'għandix dubju ħafna żgur li semgħu dan ir-rakkont, imma bħal dejjem forsi nagħmlu dak l-iżball li naqraw il-Bibbja, speċi l-aqwa li qrajna l-paragrafu llum, l-aqwa li qrajna dak li suppost naqraw għax xekkanna fuq in-notebook, imma minnaħa l-oħra ma nkunux qed nagħtu attenzjoni vera għal dak li nkunu qegħdin naqraw. U biex niftħu dana il-programm, allura nitlobkom tmorru fil-Bibja tagħkom qis li dejjem ikolkom il-Bibja, issa suppost li tafu aħna ma nitkellmux minn moħħna, aħna ma nitkellmux minn dak li naħsbu aħna, ma aħna dejjem nitkellmu minn dak li hemm fil-Bibja. Għalhekk il-programm jismu miktub. Kunu berejani, fitxu u araw dak li qed nidulkom aħna huwiex veru. Għaliex bekk ħafna huma mqarqin illum, bekk ħafna erwieħ jintilfu għaliex għax jemnu dak li jkunu qed jisimgħu mingħajr ma jiċċekkjaw hekk verament fil-kelma tal-Alla hemm dak li qed jisimgħu. U jekk il-messaġġ ikun differenti, ma jafux li qed jiġu mqarqa, imma għal Alla jkunu qed jiġu mqarqa. U huwa mument ikraħ il-mument li niġu għall-ġudizzju quddiem Alla qegħdin nisma' tajtkom dar rakkont, darba tnejn tlieta qrajtuh ma tajtux kasu, ma fimtuħx, ma ħallejtu l-min jew iġurkom. Huwa moment li sinċerament ma nħobbex il-ħadd jgħaddi minnu, ma disgrazzjatament ħafna rwieħ qed jintilfu minħabba dan it-tagħlim li ma jafux. Allaqas il-kelma ktajt il-poplu tiegħi jinqered minħabba nuqqas ta' tagħlim. U kien komplu naqraw dak il-vers jirina li l-liġi tal-Alla t-Torah hija it-tagħlim li Alla qed jirreferi għaliha. Dik xi ħaġa li ħafna llum imqarqa u qarrieqa jgħidu m'għadniex taħta. Ejja ħalli nibdew il-programm u nerġa' ngħidilkom morru allura miegħi fil-Vanġelu ta' l-Apostlu Marku kapitlu 10 u ħanaqraw minn versi 17 sa 20. Erba' tifrus kollox m'għandniex ħafna ħanaqrawhom malaj. Kif kien miexi fi triq ġie wieħed jiġri lejh u arkubtejh qudiemu staqsih. Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Qallu Jaxua, għaliex tgħidli tajjeb? Ħadd mhu tajjeb ħlief Alla waħdu. Il-kmandamenti tafhom, la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixjitx bil-gideb, la żżommx dak li għandek tagħti, weġġaħ il-mister kull ommok. U l-oħor qallu, Mallem, daw kollha ħaristhom sa minn żożiti. Jaxua ħares lejh bl-imħabba u qallu. Ħanifqu imma issa xem, risposta nafuha ta' kollha hija l-istess bħalma risponda l-ieħor. Imma bħalma qedtilkom dana ir-rakkont huwa l-istess rakkont li rajna fl-aħħar programm, imma xi ftit differenti. L-ewwel ħaġa li nistgħu ninnutaw hija kif kien miexi fi triq ġie wieħed jiġri lejh u xteħed qudiemu għall-kubtejh.
Verżjoni oħra tal-Bibja naħseb hija aktar interessanti f'dan il-każ ta' Slaleb għax jiena qed nuża ta' Sidon, imma l-verżjoni li aħna nsibuha ta' Slaleb tgħidlek hekk ara. Kien ser jaqbad it-triq meta mar fuq u wieħed jaġġel niżel għall-kub teħ qudiemu qallu. Mela hawnhekk qed naraw urġenza. Jaxuwa kien ser jaqbad it-triq, kien ser jitlaq minn fejn kien, għalhekk qedtilkom hawnhekk jgħidlek kif kien miexi fit-triq. L-istess ħaġa qed jgħidu ta' ġifieri Jaxuwa kien miexi kien sejjer kien ser jitlaq minn fejn kien biex imur x'imkien ieħor. Dan ir-raġel peress li ma jridx li jitlef ħajtu, peress li jrid dik ir-risposta għall-mistoqsija tiegħu dik il-million euro question, mar jiġri fuqu u kellu urġenza. Ma setax jistenna li Jaxuwa jitlaq u ma jkollux din ir-risposta, mar jiġri fuqu biex jistaqsih. U l-kelma ma tgħidilniex biss li mar jiġri fuqu ma niżel għall-kub teħ qudiemu qallu. Il-fatt li niżel għall-kub teħ aħna nafu li l-qima tagħna nantuha l-Alla biss. U l-fatt li dan ir-raġel niżel għall-kub teħ quddiem Jaxuwa ifisser ħafna. Apparti mill-aspett spiritwali ifisser ħafna wkoll illa li dan ir-raġel qed juri qima lejn Jaxuwa bħala r-Rabbi. Jiġifieri r-Rabbi x'inhi r-Rabbi tfisser il-kelma għallim, dik li tfisser il-kelma Rabbi. Kellu rispett kbir lejn Jaxuwa bħala għallim tal-kelma. Min jaf kemm ġieli semgħu jitkellem il-Jaxuwa, kemm min jaf kemm semgħu jispjega t-Tora lid-dixxipili tiegħu li kienu jiffollowjah, min jaf kemm ġieli forsi semgħu anke f'xi sinagoga. Meta Jaxuwa kien imur kull nhar ta' sibt kif kienet l-użanza tiegħu jidħol fis-sinagoga fil-jum qaddis u jagħmel dik il-laqgħa qaddisa li aħna suppost kmandati nagħmlu. U kien jaf li r-risposta li stajtih Jaxuwa hija risposta ta' min jorbot fuqha. Għalhekk ħass dik l-urġenza, għalhekk mar jiġri, għalhekk tara jiġri kif raħser jaqbad it-triq. U niżel għall-kub teħ qudiemu staqsih Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Nerġgħu naraw il Jaxuwa jagħti l-istess risposta li qalilna luqa għax huwa l-istess rakkont, allura fejn qed tgħidli tajjeb ma tafx li Alla waħdu biss huwa tajjeb. Interessanti, punt li semmejni anke fil-programm li uħor mhux noqogħdu nidħlu kull darba fih. Imma huwa importanti illi nafu illi Jaxuwa fir-risposta tiegħu qallu għaliex tgħidli tajjeb, ħadd mu tajjeb ħlief Alla waħdu, il-kmandamenti tafhom. U għajt jerġa' allura qed nerġgħu naraw l-istess risposta għal dik il-famuża mistoqsija, il-kmandamenti tafhom inti dawn titagħmel. Ejja ħa naraw x'qal aktar Jaxuwa. Il-kmandamenti tafhom. La toqtolx, la tiżnix, la tisrax, la tixxelx bil-gideb, la żżommx dak li għandek tagħti, weġġaħ il-missier kol ommok. U li uħor qallu marrem, daw kollha ħaristom sa minn żożiti. L-istess rakkont qed taraw. Jiġifieri dan ir-raġel li Jaxuwa qed jgħidlu isma' jiena dejjem mxejt mal-liġi, jekk dinha hija il-mezz li bih irid ngħaddi għall-eternità, jiena dejjem hekk għamilt, dejjem imxejt mal-liġi, u araw issa fejn ikompli jsir aktar interessanti u aktar differenti dan ir-rakkont minn kif irrakkuntaħ luqa. L-emozzjoni ta' Jaxuwa ejja naraw. Mallem daw kollha ħaristhom sa minn żażiti. Jaxuwa ħares lejh bl-imħabba u qallu ħaġa waħda tonqsok. Nafu x'inhi, ejja ħanifqu sawwa issa nkomplu ndiskutu. Imma qed naraw li Jaxuwa ħares lejh bl-imħabba. X'jiġifieri Jaxuwa ħares lejn dan il-bniedem b'imħabba? Għaliex Jaxuwa kien jafu dan ir-raġel żgur fis-sinagogi kien jafu u kien jaf li dan ir-raġel kien qed jgħid il-verità. Verament kien qed jimxi mal-liġi ta' Alla, verament kien qed jimxi mat-Tora kif suppost. Għallu inti ħaġa waħda jonqsok. Mur beħ li għandek u ejja warajja. Mela qed nerġgħu naraw anke ir-risposta
ta' Marku jenfasizza illi biex ngħaddu għal ħajja ta' dejjem irid ikollna il-Jaxwa bħala l-eżempju tagħna. Eżempju ta' xiex? X'inhu l-eżempju li Jaxwa ġie biex itina fl-aħħar mill-aħħar? L-eżempju li Jaxwa ġie biex itina kien kif għandna nimxu il-kmandamenti ta' Alla il-Missier. Għalhekk ġie Jaxwa. Għalhekk ġie biex jispjegahomna kif għandna nimxuhom. U għalilna isma' imxu warajja kif nagħmel jien għamlu intom. U qed jgħidu lil dana l-għallim, dan l-kap tas-sinagoga, inti tafhom il-kmandamenti, issa ejja imxi warajja. Importanti ħafna li rridu nimxu wara Jaxwa u fl-istess ħin irridu issa għax qed nimxu wara Jaxwa kontrarju għal dak li dejjem tallimna illi issa x'għandek il-Ġesu għandek għalfejn tagħmel xejn, kontrarju għal dak it-talim qarrieq issa li għandek l-Ispirtu tal-Alla jammar fik, issa li inti għandek il-Jaxwa suppost bil-qiegħda fuq it-tron ta' qalbek biex imexxik, se jmexxik fejn? F'liema direzzjoni? Affarijiet li xbajna rduhom fil-programm tagħna, meta jiġi l-Ispirtu Santu jammar fik, se jmexxik għal verità kollha. U x'in il-verità? Il-kelma tal-Alla hija l-verità. Jaxwa stess qala din meta kien qed jitlob għad-dixxipli qallu għaddishom bil-kelma tiegħek, il-kelma tiegħek hija verità. Għaddishom bil-verità, il-kelma tiegħek hija l-verità. Dak li qallhom Jaxwa, xi ħaġa li anke qala s-Salmista. Il-kelma tal-Alla, ġifieri l-liġi tal-Alla, it-Torah tal-Alla hija l-verità. U da żagħżugħ hekk irrispondi, qallu mallem ħassejna minn żużiti ili nagħmilhom dal-affarijiet. Bħal mettilkom fl-aħħar programm, din hija xi ħaġa li fl-art l-udija ġewwa Iżrael anki madwar id-dinja f'sinagogi li jimxu mal-kelma tal-Alla skont it-Tora, l-ulied jitalmu il-kelma tal-Alla minn żużithom. Minn żużithom jitalmu jaqraw, jitalmu anke bl-amment, xi ħaġa li taffaxxinani, xi ħaġa li Pawlu li kien dixxiplu ta' Rabbi Gamaliel, it-Tora kien jafa bl-amment. Seta jirrexta, seta jgħidha ma kellux problema, daqshekk kien jafa it-Tora Pawlu, daqshekk għalhekk huwa l-kbar teologu tal-Knisja, kien jaf il-kelma tal-Alla bl-amment. U għax xef il-kelma tal-Alla bl-amment, seta issa jimxi magħha. Imma x'kien jonqos? Anke fir-rakkont ta' Pawlu x'kien jonqos? X'qallu Jaxwa? Qallu Pawlu għalfejn qed tippersegwitani. Dawk sewwa qed jagħmlu, qed jimxu mal-liġi ma qed jemmnu fija. U għed tittamel in Pawlu, u għed spiċċa jagħmel Pawlu fl-aħħar mill-aħħar l-Apostlu, spiċċa ħa anke dana il-paril li Jaxwa tal dan iż-żagħżugħ. Baqa' jimxi mal-liġi Pawlu imkien ma waqaf jimxi mal-liġi ta' Alla mat-Tora, imma d-differenza f'Pawlu kienet illi issa qiegħed jimxi mat-Tora imma jemmen bil-fidi f'Jaxwa il-Messija, jemmen illi Jaxwa hu, jemmen illi dik il-liġi tal-Alla tipponta lejn Jaxwa. Jaxwa huwa s-Sid u s-Salvatur. Kull meta Alla tkellem fuq Salvatur, dejjem tkellem fuq Jaxwa. Għaliex? Għax kif qed naraw biex ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Għawed bil-forsi kolli nagħmel parentesi u nitkellem fuq għadi. Biex ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Irrid ikollna l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla salvana. Xi tfisser il-kelma Jaxwa? Alla is-salvazzjoni tagħna. Dik li tfisser ja għat-tetragram Judħej Vavħej, sejjaħlu li trid, tista' sejjaħlu Jaħħuwa, tista' sejjaħlu Jaħwa, tista' sejjaħlu Jaħova, sejjaħlu Jaħħuwa. L-affarijiet li eżattament il-mod kif nippronunzjaw l-isem ta' Alla huwa mitluf u maħniex ċerti minnu. Imma il-fatt li ja tirreferi għall-kelma tal-Alla, għall-isem tal-Alla bħal maħna ngħidu ħalelul, ja, glorja lilek, ja, tifħil lilek, ja. Mela laqqas nafu li ja tirreferi parti minn isem ta' Alla. Jaxwa. Il-kelma xwa tfisser salvazzjoni. Jaxwa Alla is-salvazzjoni tiegħi. Dik li tfisser u fl-aħħar mill-aħħar min hu Jaxwa?
Hawnhekk fejn ħafna qegħdin jimmissjaw u ma jistgħux jaqdu l-jigsaw puzzle tal-kelma tal-Alla. Min hu Yeshua? Yeshua huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem għalhekk Yeshua jsalvak. Imxi wara Yeshua, timxi wara l-kelma tal-Alla. Timxi wara l-kmandamenti bħalma Yeshua qed jgħid il dan il-kap tas-sinagoga. Sewwa tagħmel qallu li timxi mal-kmandamenti ħaġa waħda jorsok, ma qallux isma' m'għandekx għalfejn iżommhom, timxi warajja biex issalvaw daqshekk. Le, qallu ħaġa waħda jorsok, ma dak kollha li qed tagħmel inti mal-kmandamenti li qed iżomm, mal-liġi li qed timxi magħha jorsok ħaġa waħda. Ejja warajja. U għalhekk aħna dejjem ngħidulkom importanti li issa il-mument li inti temmen f'Yeshua, dak li fil-Bibja Maltija nsibuh bħala Ġesu, jekk inti tista' temmen f'Ġesu, allura tibda timxi wara l-istess liġi li Ġesu jirrappreżenta. Tinsewx, Yeshua huwa il-kelma tal-Alla, jirrappreżenta il-kelma tal-Alla. Yeshua jirrappreżenta l-ewwel 5 kotba ta' Mosè li fihom insibu l-kelma tal-Alla. U għalhekk ġie Yeshua biex jidilna kif nimxu dik il-kelma. Għalhekk qallu lil dak il-kap tas-sinagoga qallu ħaġa waħda josok ma dak li qed tagħmel, sewwa qed tagħmel qed iżomm il-kmandamenti, imma issa imxi warajja. Ejja ħallina l-mekien kif suppost iżomm dak il-kmandamenti. Fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa li Yeshua għalilna ikun aħjar għalikom li jiena nitlaqax meta jiġi l-Ispirtu tal-verità imexxikom fil-verità kollha. Kien jirferi għall-Ispirtu Santu. Meta jiġi l-Ispirtu Santu jammar fik imexxik fil-verità kollha. X'in il-verità? Il-verità hi mhux li jgħidlek isma' issa l-liġi m'għadniex taħta. La dik mhux dik il-verità. Il-verità li għalmek l-Ispirtu Santu hija l-liġi il-5 kotba ta' Mosè jippuntaw lejn Yeshua. Bħalissa fil-studju tal-paraxa li nagħmlu aħna kun nhar ta' Sibt fil-jum qaddis meta niltaqgħu nagħmlu studju tal-dik li msejħa paraxa li hija porzjon mit-Torah, porzjon mill-liġi. Bħalissa għaddej mill-ktieb tal-Levitiku ħlejn fejn l-sagrifiċċji maħniex naraw. Imma aħna nafu li s-sagrifiċċju tal-annimali li jenna mussa jnaħħinna ħtijietna, jnaħħinna ħtijietna, l-uniku ħaġa li tnaħħinna ħtijietna hija id-dem ta' Yeshua. Yeshua li nsejħulu il-ħaruf tas-sagrifiċċju. U laħa ħtijietna fuqu. Allura, f'dan l-istudju li qed nagħmlu fit-tip tal-Levitiku aħna naraw illi hemm ħafna sagrifiċċji. Ma jfissirx dak is-sagrifiċċji isalvawk. Imma lej min kienu qed jippuntaw dawk is-sagrifiċċji. U dak l-importanti li tifhem fil-liġi, jekk inti qed tgħid isma' dawk illum m'għandniex bżonnhom. Ngħidlek għandek raġun, għalissa m'għandniex bżonn dak is-sagrifiċċji tan-annimali għaliex għax qatt m'hemmx it-tempju mibni meta jiġi Yeshua u jerġa' jibni t-tielet tempju, Yeshua se jibnih l-aħħar tempju ħbib tiegħi mhux il-bniedem. Meta jiġi Yeshua u jibni t-tempju, jekk intom taraw il-viżjoni li kellu l-profeta Eżekjel, taraw li f'dan it-tempju ser ikun hemm kmamar għas-sagrifiċċji. Fil-viżjoni ta' Eżekjel sagrifiċċju wieħed biss m'hemmx imsemmi. Dak is-sagrifiċċju li għamel Yeshua darba għal dejjem. Imma l-oħrajn, skont il-viżjoni li jtina Eżekjel, fit-tempju li se jibni Yeshua, iva se jkun hemm sagrifiċċji ta' annimali. Imma dak mhux is-suġġett tal-lum, is-suġġett tal-lum huwa li Yeshua qed jgħidlek isma' imxi warajja. Ifhem illi dik il-liġi tipponta lejja. Dak li qed jgħidilna Yeshua. U hawnhekk fejn ħafna ma jistgħux jaqbdu għal ġifieri xi tfisser il-liġi tipponta lejn Yeshua. Jekk il-liġi tipponta jew lejn Yeshua, għaliex ma nimxix magħha? Fejn ħadd wassalni l-liġi għand Yeshua. Jekk inti ma timxiex mal-liġi, mhux veru għandek l-Ispirtu Santu ġo fik. L-Ispirtu Santu ma jistax jiġi għammar fejn hemm id-dnub. U jekk inti m'intix timxi mal-liġi qed tgħix fid-dnub, illa għaliex l-Apostlu Ġwanni f'waħda mill-littri tiegħu hekk jgħidilna. L-Apostlu Ġwanni fl-ewwel ittra tiegħu jgħidilna illi l-ksur tal-liġi huwa dnub. Mela jekk aħna qed niksru l-liġi qed nagħmlu dnub. U fil-fatt anke hawnhekk ara x'għidilna fl-ewwel ittra tiegħu. L-ewwel ittra Ġwanni it-tieni kapitlu
vers 3 jgħidilna hekk ara, minn dan nafu li aħna narfuh jekk inħarsu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jien narfu u ma jħarsu l-kmandamenti tiegħu u giddieb u ma hemmx sewwa fih, ġifri m'hemmx l-Ispiritu Santu fih, m'hemmx Jaxua fih, mhux veru. Kemm mikela di? Kemm tweġġed l-Iskrittura għal dawk li jgħidu li l-lum m'għadniex taħt il-kmandamenti taħt il-liġi tal-Alla. Ara x'jgħid l-Apostlu Ġwanni fl-ewwel ittra tiegħu issa it-tielet kapitlu vers 4 x'jgħid. Kull min jagħmel id-dnub jagħmel il-ħażen għax id-dnub u ħażen. Naqra differenti dina il-Bibja minn dak li dejjem rajt għax verżjonijiet oħra jgħidu li id-dnub huwa l-ksur tal-liġi, meta inti qed tikser il-liġi qed tagħmel dnub. Għalhekk ma tistax tgħid li aħna m'aħniex taħt il-liġi x'hekk m'intix qed tobdija dik il-liġi inti qed tgħix fid-dnub. Imma qed naraw Jaxua x'qalilna, x'qallu ir-raġel, allura sewwa tagħmel li żżomm dawk il-kmandamenti. Ħaġa waħda qal Jonsok li timxi warajja. Ejja ħalli nkomplu naraw x'qed jgħidilna dan ir-rakkont. Ħaġa waħda Jonsok mur bih kull ma għandek qed iħli l-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja warajja. Dina tat-teżor hija interessanti imma qed naraw li nerġa' mmur naqra lura naqra l fuq f'dak li konna qed naqraw Jaxua ħares lejh bħarsa ta' mħabba. Ħares lejh bħarsa ta' mħabba x'kien jaf illi dan is-salvazzjoni il-ħajja eterna hija tiegħu. Illa li x'kien qed jimxi mal-kelma tal-Alla. L-unika ħaġa li kienet qed iżommu l-lussu li kien jgħix fih illi ma setax jinqata' minnu. Ma setax jinqata' minnu. U dika kienet ta' ostaklu għal dak li kien qed jagħmel. Imma qed naraw allura kif qallu għallina dejjem hekk għamilt. Imxejt mal-kmandamenti tal-Alla sar minn żożiti bħalma qedtilkom anke fil-programm ieħor. Jekk inti tistaqsi lil mulejlu, mulej, x'għandi nagħmel biex ngħaddi għall-ħajja ta' dejjem, biex nirċievi l-eternità għall-ħajja ta' dejjem. Jaxua ħajdlek emmel fija. U inti tgħidlu iva mulej jien hekk nagħmel ili minn żożiti minn meta kont żgħir, meta kont immur il-mużew kienu jgħiduli Ġesu, minn xkuniti ili nemmen fik jiena. X'jgħidlek Jaxua jgħidlek tajjeb. Issa bda żomm il-kmandamenti. Bil-maqlub ta' kif tkellem ma' dak ir-raġel li kien Iżraelit, li kien jgħix ġewwa Iżrael u kien jimxi mal-liġi tal-Alla. X'inhu l-punt? Il-punt huwa f'dan ir-rakkont ta' Marku qegħdin naraw l-istess mistoqsija. X'kienet il-mistoqsija? Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? X'kienet ir-risposta li Jaxua ta' il-dan ir-raġel? Il-kmandamenti tafu. La toqtolx, la tiżnix, la tisrax, la tixidx bil-gideb, la żżommx dak li għandek tagħti, weġġeħ għal-Misteru kolomok. L-istess risposta. Trid iżżomm il-kmandamenti, inti dawk qed tagħmelhom biex tajjeb qed tagħmel, kull ma jansok ma dawk huwa issa li tibda timxi warajja. Imma qed naraw li f'dan ir-rakkont xi ħaġa differenti minn dak li għalinna għallu ma qalilniex u qed jgħidilna l-Apostlu Marku, id-dixxiplu Marku qed jgħidilna isma'. Jaxua ħares lejh bħarsa ta' mħabba, ħabbu. Għaliex għax kien jaf li dak ir-raġel kien onest, kien jaf li dak ir-raġel qed jimxi mal-liġi tal-Alla kif suppost, kien jaf li dak ir-raġel kien qed iżomm il-kmandamenti kif suppost, kien jirrispettom l-ommu l-missieru, jekk kellu l-ġejtu kien sinjur għax kien kapaċi jakkwistaħ b'ħidmietu mhux għax serqu, ma kienx jikdeb, ma kienx jisraq, ma kienx jgħid affarijiet b'oħra. Ta' kollu kien jafu Jaxua. Kien jafu koll li dan ir-raġel iżomm l-ewwel 4 kmandamenti għaliex kien ludi, kien Iżraelit u għaliex kien ludi u kien Iżraelit kien jimxi mal-kelma tal-Alla, allura kien jemmen illi hemm Alla wieħed li faħandu jemmen ma kienx isemmi l-isem tal-Alla fil-batal, ma kienx jadura idoli u kien iżomm is-sitt qaddies. Kien dak kollha kien jafhom Jaxua u għalhekk ħabbu l-dan raġel. Speċi li jgħidlu
jħassra sewwa qed tagħmel ħaġa waħda ħadd telfek lilek. Il-ġid li għandek ma tixtieqx tinqata' minn miegħu ma tridx titilqu. Li hija xi ħaġa li ta' min jaħseb fuqha tax Jaxua qallu meta inti tneħħi kollox ittieħ il-foqra ħajkollok teżor fis-sema. U aħna għal dak qed naħdmu. Mela dan raġel x'saqsi, qallu mur kif se jkolli teżor fis-sema? Qallu murbeħ kollox ikollok teżor fis-sema. U sewwet qalbu dan raġel. Il-ġid li għandu tant iħobbu illi nesa x'kienet il-mistoqsija? X'kienet il-mistoqsija? Rid jgħix il-ħajja ta' dejjem da. Għax Jaxua qallu x'irid jagħmel. Ma dak li qed diġà qed jagħmel, ma qallux dak tagħmlux, ma qallux il-kmandamenti m'għandekx għalfejn żommhom, ma qallux isma' issa ħeddu ftit xhur oħra ta' isalbuni mbagħad ta' liġi u m'għandekx għalfejn timxi mal-kmandamenti. Sempliċiment mbagħad ibda qed praise the Lord kull fejn tmur u tkun salvat. Ma qallux hekk Jaxua. Jaxua qallu isma' ħaġa waħda joqsok ma dak li qiegħed tagħmel. Qed iżżomm il-kmandamenti tajjeb, sewwa qed tagħmel, proset. Issa murbeħ kollox. U mbagħad ejja warajja. Illa għaliex għax ma tistax tiffollowja l-kelma t'Alla, ma tistax timxi wara l-kelma t'Alla, jekk inti qalbek marbuta mal-flus. Xi ħaġa li anke Jaxua jgħidha fuq mir-rakkonti naraw fil-Bibja fejn Jaxua qalla misma'. Ma tistax isservi żewġ servjenti, ma tistax isservi żewġ mal-min, jew ħasservi l-Alla, jew nkella ħasservi l-flus. Għax il-flus iżommuna il-bot minn Alla. Wara kemm hu veru l-flus iżommuna il-bot minn Alla. Meta ħafna għandhom il-flus, ma jinteressom minn xejn. Imma il-moment li persuna tiġi bankrupt, il-moment li persuna tfalli ma għandix flus issa, il-kem titolbu l-Alla biex jaqlaħħa minn dana il-ġuħ li għaddeja minnu. Għalhekk, Jaxua qallu dan ir-raġel qallu isma' murbeħ kollox ikollok teżor fis-sema. Illa xi ħajja ta' dejjem inti ma tgħaddix għax għandek il-flus, min se tieħu xejn miegħek. Tilbes kemm tilbes ċriket tad-deb, tilbes kemm tilbes alloċċi tad-ditta, tagħmel kemm tagħmel ġelma xarek u fwejjeħ fuq ħwejġek. Għal Alla da ma jfisser xejn. L-eternità ma tilbaħix dar affarijiet, ma tistax tixtriha, ma tistax tmur inti fil-bib tal-ġenna u tgħidlu għandek xi ħaġa minn taħt daħħalni. Le, l-affarijiet ma jaħdmux hekk fl-ispiritualità. Qed jgħidilna Jaxua, jekk tridu l-eternità, żommu l-kmandamenti u imxu warajja. Dak għax qal il-dan ir-raġel li kien jimxi mal-kmandamenti imma ma kienx għadu jemmen li Jaxua huwa s-Salvatur. Min-naħa l-oħra għalilna r-risposta qed titina differenti. Sewwa qed tagħmlu u temnu li jiena s-Salvatur. Issa ibdew imxu wara l-kelma tiegħi, warajja, meta qed jgħidilna imxu warajja Jaxua, qed jgħidilna imxu wara l-liġi, qed jgħidilna imxu wara t-Torah, imxu wara l-kelma t'Alla. Għaliex? Għax Jaxua huwa l-kelma t'Alla magħmul bniedem, meta qed jgħidilna biex nimxu warajh, qed jgħidilna biex nimxu wara t-Torah. Dik-kelma li ħafna jibżgħu minnha meta jisimgħuha u tgħidx kemm tisma' pried kif iknejjes Kristjani kontra din il-famuża kelma Torah. Prattikalment il-kelma Torah tfisser istruzzjonijiet. Mela, meta Jaxua qed jgħidlek imxi warajja, jekk hu t-Torah magħmul bniedem, jekk huwa l-istruzzjonijiet t'Alla magħmul bniedem, inti timxi wara l-istruzzjonijiet t'Alla biex timxi wara Jaxua. Ma tistax tgħid li inti Kristjan ta' din il-Bibja, għax tista' tkun Kristjan differenti hu bħalma hu ħafna. Ma tistax tkun Kristjan ta' din il-Bibja jekk inti m'intix timxi wara l-istruzzjonijiet ta' Kristu ta' din il-Bibja. Rajna f'dan il-programm it-tieni rakkont din id-darba minn Marku, l-ewwel kellna lil Luqa, issa kellna lil Marku. Fil-programm li jmiss ħanaraw rakkont l-istess rakkont minn evanġelista differenti. U naraw fejn twassalna r-risposta ta' Jaxua fil-rakkont li ieħor, għax forsi ma nafx, forsi tkun differenti. Forsi fil-rakkont li ħanaraw ħajajdlu u la tagħtix każhom il-mandamenti dawk issa waqgħu sa waqqagħhom, min jaf forsi jgħidlu hekk. Imma jekk tidu tkunu tafu ir-risposta x'kienet inħeġġiġkom biex toqgħodu attenti meta jitla il-programm li ieħor ħalli tkunu tistgħu taraw ir-risposta x'kienet ħallew naqpawx bil-kurzità
sewwa jekk irrispondih differenti. Anzi, nħeġġiġkom sabiex ma titilfux programmi, għamlu subscribe fuq il-YouTube channel tiegħi Martin Stivara, dejjem għafsu l-buttuna biex tirċivu il-notification ħalli meta jitla programm ġdid dejjem tirċivu intom messaġġ minn fuq YouTube, fuq il-mobile tagħkom jew fuq il-laptop jew fuq l-iPad, whatever tablet tużaw. Illi isma' tara programm ġdid u tkunu tistgħu taraw u segwuna minn programm għal ieħor. Bħalma dejjem ngħidilkom ħbib tiegħi, meta niġu biex nistudjaw il-kelma tAlla mhux xi suġġett taċċajt, huwa suġġett anzi serju ħafna, anki jiena stess li nkun qed nistudja nibża meta nibda nara ċerti affarijiet, ma nibżax għax jiena min kun qed nikser dawk l-affarijiet tagħrif mhumiex ħażin. Imma nibża meta niftakar f'dawk il-ħafna nies illi jeqpaw websu rashom u jsabtu saqajhom mal-artu jgħidu isma' llum m'għadniex taħt il-liġi, meta jiena nibda naqra il-liġi tAlla hija l dejjem Alla ma jitbiddilx, il-kelma tiegħu hija l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem. U għalhekk ngħidilkom bħalma dejjem ngħidilkom x'inhu l-messaġġ tiegħi ħbib tiegħi. Qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Sakemm narakom għal programm li jmiss fisem sħabi kollha ta' Malta Messjanika intikom it-tislijiet u s-saħħa. Shalom.